Il-wasla tar-Reġina f'pajjiżna tqanqal ħafna memorji. Tkellimna ma' Martin Pillow ta' 67 sena li fost l-oħrajn huwa jumejn biss iżgħar mill-Prinċep Charles. Ir-rabta ta' familtu mal-familja rjali hija ovvja minn isem missieru li kienu semmewh għas-sekondu kuġin tiegħu. Harry Montgomery Scott Pillow miet fil-1917 Franza kien ma' Royal Air Force u miet fuq il-battalja. U n-nannu tiegħi semma l-missieri Harry Montgomery Scott, HMS Pillow. Però apparti li ftakar li Reġina dak iż-żmien prinċipessa tmur taqta' xara ta' sliema għandu memorji iktar iżjies. Għall-okkażjoni ta' żjara tagħha f'Malta l-inkurunazzjoni tagħha, missieru li kien jgħallem it-teknika l-imrieħel u iktar tard raħal ġdid u n-naxxar tqabbad jagħmel rigal għall-Prinċep Charles. U missieri ġie inkarigat biex jagħmel karozzin, kien isu daqshekk. Karozzin kellu r-roti tal-bronz. U jien dal-karozzin missier kien ġibu d-dar biex jillimaħ. U jiena kont immissu dal-karozzin naf li sejjer għand il-Prinċep Charles. Ir-relazzjoni mal-familja rjali li dejjem baqa' jsegwi reġgħet tfaċċat meta sentejn ilu kien inkarigat jissettja palk f'Buckingham Palace fl-okkażjoni tal-ġublew ta' djamant tagħha bħala Reġina. U għal-Reġina, il-kumpanija tiegħi, adattajna strutturi li kienu saru fl-2006 għall-MFCC. Id-disinjajnijom b'tali mod illi jizzarmaw u alteraw ruhom biex fil-backyard tal-Buckingham Palace, bħalma rajt fil-ritratt, għamilna dan l-stage. Pillow qalilna li l-karozzin li għamel missieru għadu frisk fil-memorja tiegħu, bħal memorja ta' meta u uħutu ta' ftit snin lebsin ta' baħrin kienu mexjin fi strada rjali u raw dan il-karozzin espost Cafe Cordina qabel ingħata lill-familja rjali. Ix-xewqa ta' Pillow ili jsib ir-ritratti ta' dan il-karozzin espost fi strada rjali u jingħata lill-familja rjali. Fl-istess waqt għandu xewqa oħra. U jiena kelli dak l-orgolju li ngħidha huwa karozzin li jien missejtu labd bih meta missieri kien ġibu d-dar biex jillimaħ u jippolixjah. U da żgur qiegħed x'imkien ġew Windsor Palace u xewqa tiegħi hija xi darba rid imur nitkellem il xi ħadd, forsi r-Reġina stess, forsi jekk tkellimni. Inkun naf fejn huwa dar rigal li mmur u narah noħodlu ritratt u jkolli l-memorja tiegħu, dik hija xewqa tiegħi.